تعرفينا مولاي يشتريفنا دولتيك والفرج طالقوه هن علينا وفي اسمك اهلسنا ميل سارات اللي جربنا في ذنوب خلصني شمولي فوق لموتي إن صالحتي هتوليدك ضايفني ونضافنا مدبايات هارونا سابيش نيشو على ديم Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Robert Ferrante. Jew jeżjes permezz ta' dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa l-ikbarturija tal-imħabba tal-Mulej Ġesu għalina inħalluh imexxina, jagħtina l-qawwa biex nisemgħu leħnu u nimxu warajh. U għalhekk fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra partikolarment ta' kemm il-darba aħna ma tajniex widen għall-kelma tiegħu, għat-twissijiet li hu għamlilna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ilqa' Mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li aħra sejrin nofrulek u għamel li bis-saħħa tiegħu nitnatfu minn ħtijietna biex nofrulek ukoll ruħna imħejjija kif joġob lilek bi Kristu Siedna. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja. Dan jgħid il-Mulej, jekk tneħħi minn nofsok il-moħqrija ma tmieġ subajk u ma tagħmilx deni bil-sinek, jekk int qalbek toħroġ għall-imġewwaħ u x-xebba qalb l-imnikket, imbagħad id-dawl tiegħek ifittx fid-dlam u s-swit tiegħek ikun bħal nofsinhar. U l-Mulej jibqa' jmexxik għal dejjem u jxebbalek qalbek fl-imkejjen nixfa u jsaħħaħlek għadmek. Int tkun bħal ġnien fis-saqwi, bħal għajn ta' ilma ma jonqos qatt. U jerġgħu jibnuk mill-ħerbiet tal-qedem. Mill-ġdid int tibni s-sissien ta' ġenerazzjonijiet sħaħ u jsejħulek bennej ta' swar imġarfa li ġeddet it-toroq fejn wieħed joqgħod. Jekk int ma tixedx is-sibt taħt rijlejk billi tagħmel li jogħġbok fil-jum imqaddes tiegħi, jekk issejjaħ is-sibt l-għaxqa tiegħek u l-jum qaddiż u mweġġaħ mill-Mulej, jekk tagħtih ġieħ billi fih ma tagħmilx ix-xogħol ta' kuljum u ma tfittixx in-negozju u tlablib fieraħ. Imbagħad issib l-għaxqa tiegħek fil-Mulej u jiena ntellek fuq l-għoljiet l-art u nxebbek b'wirt Ġakob missierek għax fom il-Mulej tkellem. Il-kelma tal-Mulej. Urini Mulej triqatek, urini Mulej triqatek. Għatini widen Mulej u għaġibni għaliex jiena msejken f'qajjar, ħares li ħajti għax jien twajjeb, salva l-qaddejtijek għax fik jittama. Urini Mulej triqatek. Int Alla tiegħi ħenna lija Sidi għax lilek ngħajjat il-ħin kollu,
ferraħ ruħ il-qaddej tiegħek għax lejk Sidi jien nerfa' ruħi urini mulej traqadek. Għax int Sidi twajjeb u taħfir kollok tieba għal kull min isejjaħlek għati widen mulej għat-talba tiegħi isma' il-leħen tal-ilfiq tiegħi urini mulej traqadek. Gloria u tifħir lilek Kristu, Gloria u tifħir lilek Kristu. Jien ma nitaxxaqx b'mewt il-midneb jgħid il-mulej, imma bir-reġalura tiegħu minn triqtu biex jgħix. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu lemaħ wieħed pubblikan jismu Levi bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi u qallu ejja warajja. Dak telaq kollox qam u mar warajh. Imbagħad Levi għamillu laqa kbira f'daru stess u kien hemm magħhom fuq il-mejda kotra kbira ta' pubblikani u nies oħra. Il-Fariżej u l-kittieba sħabhom bdew igemgmu mad-dixxiepli tiegħu u qalulhom: dan il-għala tieklu u tixorbu mal-pubblikani u l-midinbin? U Ġesu weġibhom: mhux dawk li huma f'saħħithom għandhom bżonn it-tabib, iżda il-morda. Jien mhux lil-ġusti ġejt insejjaħ, iżda lil-midinbin għall-indiema. Il-kelma tal-mulej. Fil-Vanġelu jew aħjar is-sejħa ta' Levi. Levi ma kien ħadd għajr San Mattew. Ħuti eżies hemm l-istorja tagħna. Għax il-mulej, il-Vanġelu huwa il-kelma ta' Alla għalija illum li qiegħed nismagħha. Mhux sempliċement rakkont, storja x'għamel Ġesu ma' San Mattew. Imma rrid impoġġi lili nnifsi f'dan il-qari. L-ewwel qabel kollox min kien Levi? Kien pubblikan. Għal poplu Ludi, il-pubblikani kienu l-agħar nies l-ikbar midinbejn. Għal żewġ fatturi. L-ewwel qabel kollox għax ma tantx kienu jsegwu r-reliġjon Ludija. Saħansitra kienu jitħaltu mal-pagani, mal-istess nies li qegħdin jaħqruhom mar-Rumani. Tantu hekk li kienu jiġbru it-taxxi u dawk il-flus jagħtuhom lil min qed jaħkimhom, lill-Rumani. Ma mhux daqshekk biss. Jekk lir-Rumani jridu jagħtuhom terz, huma kienu jiġbru 3. Wieħed jagħtuh lir-Rumani u t-tnejn l-oħra iżommuhom għalihom. Iżommuhom mal-buta. U allura hawnhekk għandna l-aspett ta' kif jiena wient nista' verament inħossni midneb fuq ix jien irrid nirrifletti. Jekk jien inix nagħti qima lill-Alla u jekk din il-qima tiegħi lill-Alla ix tissarraf f'imħabba lejn il-proxmu. Il-pubblikani kienu jagħmlu kollox il-kontra. Però l-aktar ħaġa sabiħa f'dan il-Vanġelu
hija li Ġesu isejjaħlu. Ejja warajja, ejja miegħi, imxi fuq dak li ngħidlek jien. Xi ħaġa sabiħa ta' Mattewi dak telaq kollox qam u mar warajh dak il-ħin stess. U din ħafna drabi lilna tiġrilna fil-ħajja tagħna l-kontlarju. Minix kapaċi nerħi min idejja dak li qiegħed nagħmel biex niltaqa' ma' Alla. Mattew jurina ħalla kollox, ma qatx iġib skużi, nafdak ma nafdakx, fejn se mmorru, xi tridni nagħmillek, kif se nagħmlu. Qam ħalla kollox u telaq warajh. Ħafna drabi anqas aħna kapaċi, xi drabi inħalli ftit il-faċendi tad-dar biex immur niltaqa' ma' Alla, biex nisma' qudiesa. U le dik il-qudiesa noqgħod nismagħha minn fuq it-television, u mhux hekk. Ħafna drabi minix kapaċi nieqaf id-dar stess mal-familja u niddedikaw 10 minuti biex nitolbu it-talba tar-Rożarju. Li drabi aqqas ftit sekondi biex inrott salib. Importanti li dawn nirriflettu fuqhom. Tafu għaliex? Mhux biex insawtu lilna nfusna imma biex ngħid ara xi fisser kemm jien għandi bżonn ta' Alla. Ġesu hawnhekk jagħlaq il-Vanġelu jien mhux lil ġusti ġejt insejjaħ iżda lil midinbejn għall-indiema. Min jaħseb li huwa ġust diġà qed jaħseb u qed jistqarr li hu m'għandux bżonn Alla f'ħajtu. Għax hu jaf fejn għandu jimxi mingħajr ma qed jintebaħ li qed jikber fl-egoiżmu spiritwali tiegħu. Għalhekk eżies kull qudiesa nibdewha billi quddiem xulxin nistqarru li aħna midinbin quddiem Alla nnifsu. U lil Alla ngħidulu ikollok ħnina minni, mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Nerġgħu nirripetuha fil-ħaruf tal-Alla. Ħenjien dawk li huma mistiedna l-iklar ħaruf, mulej ma jistħoqlix li tidħol fis-saqaf tiegħi għax jiena midneb, jiena fraġli. Imma jgħid biss kelma u ruħi tkun infejqa. Ejjew eżies nagħtu aktar sens spiritwali u veru ta' dak li l-Knisja tistedinna ngħixu. Ejjew aħna wkoll bħal Levi nagħtu widen għall-kelma ta' Alla fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U di eżies ejjew nresqu t-talbiet tagħna lil Alla il-Missier, nitolbu għall-Knisja s-saċerdoti li f'dan iż-żmien għaddejs tar-Randan qegħdin jiġu mistiedna biex iwasslulna l-kelma tiegħek mulej. Għamel li aħna nagħtu l-ħin biex nisimgħu l-kelma u nilqgħuha bħalma għamel Mattew, nitolbu. Tolbuk mulej għas-setanin tal-art. Inti trid il-fejqan tal-bniedem, il-ħelsien ta' kull bniedem, il-paċi tal-bniedem. Għamel li dawn jilqgħu kelmtek u jaħdmu għal paċi u sliem fost l-umanità, nitolbu.
Jitolbuk mulej biex tibatilna x-xita f'waqta sabiex artna ma tċaħħadniex mill-frott tagħha, nitolbu. Jitolbuk mulej għal-morda tagħna, mhux dawk biss morda fil-ġisem, imma aktar u aktar għal-mart spiritwali, dawk il-persuni li qegħdin iħossuhom ħajjithom imdalma. Għamel li l-kelma tiegħek tkun għalihom dawl u faraġ, nitolbu. Jitolbuk mulej għalina l-koll, aħna l-koll midimba, il-koll għandna bżonn il-kelma tiegħek li tfejjaqna, iddawwalna u tmexxina, nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' mulej dawn it-talbiet ta' din il-familja li nġabret madwarek biex tisma' il-leħen ħellu tiegħek. Ixħed fuqna ħarsa ta' mħabba u ħniena biex nikbru wkoll fl-imħabba tagħna lejk u lejn xulxin. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Lina mulej, henna lina mulej, henna lina. Lejk mulej l-lulub na jismana, għalix fiki tamajna finike. Henna lina mulej, henna lina. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li aħna ser nofrulek u għamel li bis-saħħa tiegħu nitnatfu minn ħtijjietna biex nofrulek ukoll ruħna imħejjija kif toġob lilek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfu lubna il-fuq, niżżoħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Int ridna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb, ħalli jekk aħna midinbin inrażnu fina id-drawwiet ħżiena u ngħinu lil ħotna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja blat tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek għaddejs. Ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Għaddejs tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi riġa radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem, id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha
għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru salvana jent u salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħarjex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Neżajt mill-ġmiel u l-majesta, baxxejt rasek b'umilità, minn dawk stess soffrejt, il-attu tant ħabbejthom. Fuqek stess dnubiet irfajt, meta mittu irixu xtajt, iva saltanin, fuq l-art fis-sema.
min qalbi rrid inqimek u mulej, bimħabti rrid inqimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem nibqa' nħobbok, u għalija mittint waħdek biss, ħajtek tgħid biex lili biss, leħni nħolli lejk, Ġesu irrid inqimek. Eżajt bil-ġmil u l-majesታ, baxxejt rasek b'umiltà, min daw stess sofrejt, jihlaqtu tant ħabbejthom. Fuqek stess dubit irfajt, meta bittu irxuxtajt, jibħassar tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrid inqimek u mulej, bimħabti rrid inqimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem nibqa' nħobbok, u għalija mittint waħdek biss, ħajtek tgħid biex lili biss, leħni nħolli lejk, Ġesu irrid inqimek. Jew hekk irrisqu t-talba tagħna ħad tkun it-talba tas-salmista. Urini mulej triqatek. Jew nitolbuh il-mulej biex aħna bħal Mattew narfu nwettqu dak li jew jitlob minna. U mhux noqogħdu nterqu u ngħidu s-sambatada mbagħad nagħmlu mbagħad. Għada ma jasal qatt. Issa huwa żmien tas-salvazzjoni. Jekk tisemgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Nitolbu. Inti saħħaħtna mulej bid-don tal-ħajja tas-sema. Għamel li din it-qarbina li għalissa hija għalina misteru tatina l-għajnuna għal-ħajja ta' dejjem bi Kristu siedna. Il-mulej ma'kom. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nixtieq nagħmlilkom żewġ avviżi. L-ewwel qabel kollox ħanibdew minn għada il-ħadd il-ħdud tar-Randan kull nhar ta' ħadd fit-3:30 issir il-Via Crucis stul il-għolja ta' Ammar fit-3:30. U għalhekk inħeġġukom biex niddedikaw hekk ftit mumenti fejn nimmeditaw fuq il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu li hija it-turija tal-imħabba tiegħu għalina. Kull nhar ta' ħadd fit-3:30. Il-Via Crucis tibda, kif tafu, il-Via Crucis l-awtu l-għolja ta' Ammar hija Via Crucis biblika. Ġifieri nimmeditaw il-passi
li jissemmew direttament fil-Vanġeli. U għalhekk l-ewwel stazzjon jibda minn ħdejn il-mużajk minn fuq it-suntier it-twaqqif tal-Ewkaristija. U għalhekk il-Via Sagra tibda dejjem minn fuq it-suntier tas-santwarju sakemm titla' fuq il-għolja ta' Ammar. Il-ħadd fit-3:30 ta' wara nofsinhar. Imbagħad kull nhar terba' matul l-erbgħat kollha sejjer ikollna mument fejn nisimgħu il-kelma ta' Alla. Kull nhar terba' filgħodu wara l-Qudiesa ta' 8:30 jiġifieri għal ħabta tad-9 u fil-għaxija wara l-Qudiesa tas-6:30 ta' filgħaxija. Kulħadd inħeġġukom tagħżlu il-ħin l-aktar adattat għalikom. Jew imma iżjed nagħtu ftit ħin biex nisimgħu il-mulej. Jew għalhekk nofru dawn it-tliet avamarijiet l-Omna Marija, il-Mara tal-Kelma, il-Mara li semeta wettqita u tagħta l-ħajja. Nitolbuha hekk għas-saċerdoti u għal dawk kollha li sejrin jattendu għal dawn l-eżerċizzi tar-Randan biex jilqgħu l-kelma ta' Alla tinżera u ssib art tajba li tagħmel il-frott. Sliem għalik Marija bil-grazzja li l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Kienet imbikkiħa l-om ħdejn bina fid-batiħa fuq salibi midden ta' din l-om il-qalb maqsuma f'dak li mrar blunġieħ mitmuħa jifet sejfin liknet kem dbatiħa f'qalb uġuħa li madwejja li nifniħa ħasset l-om imbirka